Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu Tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ħanara tiftakru di. L-annimali li jkunu ma jfilħux nieħduhom għand il-veterinarju. Tiftakruh il-veterinarju? Imma Sten, jekk ikunu ma nifilħux aħna għand min immorru. Ara, litra T. Sten, T, tabib. Għand it-tabib, tabib tibda bit-T. It-tabib huwa ħabib tagħna u jista' jgħinna nħossuna aħjar. Meta nquma ma nifilħux, il-mama iċċempel il-klinika u tagħmel appuntament għat-tabib. Ħafna drabi meta mmorru hemm ikollna nistennew xi ftit. Mbagħad nidħlu, impoġġu bil-qiegħda u t-tabib isaqsina xi mistoqsijiet. B'hekk ikun jista' jinvistana aħjar. It-tabib juża ħafna għodda speċjali biex jiċċekkja għan-niġdeni, jiċċekkja għandna n-nifs, l-imsaren u pum kemm qed ħabbat qalbna. Jiċċekkjalna għajnejna, jiċċekkjalna widnejna u fl-aħħar nett jiktbilna riċetta bil-mediċina kollha li jkollna bżonn. Illum Zizi, Kika u Tetu qed ingħatfu quddiem ir-razzett ta' Zizi. Tetu rama s-sellum mal-faċċata tar-razzett biex ikun jista' jlaħħaq u jnadda fit-twieqi tar-razzett sew. Tetu jaqbad kollox f'idu u jkun se jagħti l-ewwel pass fuq is-sellum. Imma Zizi tkun pronta twaqfu u twidbu li ma jistax jitla s-sellum b'dawk l-affarijiet kollha f'idu. Imma Tetu rasu jibsa u ma jagħtix każ li tajglu Zizi u jaqbad tira s-sellum u il-laħwa Tetu qiegħed saqaħ ħażin u jiżloq minn fuq is-sellum għal isfel. Tetu tajt x'jokrob ġieħ, weġġa' rasu u siequ l-leminija u Zizi tkun pronta tidħol ġewwa u ċċempel wieħed tnejn għall-għajnuna. F'kemm inni ngħidlek tasal l-ambulanza fuq il-post. Mill-ambulanza joħroġ kemm tabib tal-emerġenza u anke infermier. It-tabib qed jeżamina lil Tetu u qed jgħidilhom li se jkollhom jieħdu lil Tetu sal-isptar biex jagħmlu l-ġibs ma' saqaħ u faxxa ma' rasu. Nixtiequlek fejn għandha malar Tetu u moħħu kemm. Qed tarfuha din is-sirena. Naħseb ġejja xi ambulanza. Iva, emmi. Wow! Kemm għaddit tiġri, dik fejn sejra. Ekku, l-isptar. L-ambulanza tieħu n-nies l-isptar. L-isptar insibu it-tabib u l-infermiera. L-infermiera tgħin lit-tabib f'dak kollu li jkun hemm bżonn. U jekk aħna nispiċċaw l-isptar, l-infermiera tiġi tiċċekkjalna t-temperatura u tagħtina l-mediċina. U hawnhekk hawn waħda mill-uniformijiet tal-infermiera. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narok, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.